L-eks-ministru Tonio Fenek għadu għet jisostni li pajizna mandux bżon l-impjant tal-gas il il-ġdid li Mara. impjant li fost oħrajn se joffri enerġija iktar nadifa. Fenek għaldan meta kien jett semm sen fi program fuq l-istazzjon tal-Partit Nazjonalista. n il-proġett għet biċ bieċar kem mandux bżonnu il-pajiz. Iżda jumejn wara li fenek tkellem fuq net television, il-pajis pitċal hiniet min ajdawl min fl xsarat fil-interconnector min naħa Bil-gvern li danu kol juri biċċar kemmu fuqtu l impenta tal-gvern. Li pjan holistiku biex il-provista tal elettriku f-pajizna tkun ibbazata fuq energy mix u mux dipendenti fuq sors wiħet jow t kif konnam dorrijin. Tonio Fenek li fil-Google Group Secret li kellu kien ammetta li l-Partit Nazjonalista mandux kredibilta fil-qasam tal-enerġija tkellem u koll dwar il-roħs fil-kontijiet tal-enerġija. Skontu ma raħsux. Suppost il-kontijiet fil-kas li ħatmu l l raħxuta Din id-dikjarazzjoni Tonja Fene Kamilla minn li f-marzu sena li għaddit, il-konti jitraħsu b-25% għal-familji u din is sena għal-negoti, bil-roħs kien ikkonfermat mill-NSO u l-Kommissjoni Ewropea.